L-imħabba trid tkun reċiproka. Dan kien il-messaġġ li qasmet magħna Rita isem fittizju li tajna lil mara li kienet vittma ta' vjolenza domestika fil-passat. Ispjegat li r-relazzjoni mal-eks ieħeb tagħha kienet bdiet b'mod normali iżda fi ftit ta' żmien wara li jiltaqgħu dan spiċċa dipendenti fuqha kompletament, inkluż finanzjarjament. Rita saħansitra qaltilna li spiċċat toffri saqaf lir-raġel minħabba li l-paga tiegħu kien iberbaqa' kollha mhux l-inqas fuq vizzji bħall-alkoħol u s-sigaretti. Irrakkontatilna li dan wasala biex anke twarrab fil-ġemp dak li xtaqet tagħmel biex ir-raġel li kienet f'relazzjoni miegħu ikun jista' jibqa' jixtri. Kien hawn li s-sitwazzjoni bdiet teskala u Rita bdiet tinnota li l-persuna l-oħra bdiet tħawwad fid-diskors u tikdbilha. Fost l-oħrajn, ir-raġel beda joħroġ ma' ħbieb nisa tal-vittma, tirrakkonta Rita. Minħabba fekk keċċietu minn dara, iżda ir-raġel batilha l-pulizija. Minkejja dan, il-pulizija wara li evalwaw il-każ delikat assistewha biex tiftaħ rapport ta' vjolenza domestika sa dak iż-żmien minħabba natura psikoloġika b'riżultat ta' dajjir li bdiet tirċievi mingħand ir-raġel forma ta' messaġġi fuq il-mowbajl jew il-midja soċjali. Kien hemm tajjir tipo fuq sidri. Jena mhux se ngħid vittma tax, I'm not a victim, I'm a survivor, I'm a warrior. Kelli żewġ breast cancers, 3 snin ilu, thanks God għaddew, ġilittilhom. U minn għalih li għax ħajjarni b'sidri, tipo mara b'nofsider, mara sfigurata, whatever. Ma jagħmel xi ħaġa, fimt? Wara dan l-argument bejn il-koppja, Rita tgħidilna li l-aggressur ġa kkuntattjah permezz ta' profili folos fuq il-midja soċjali. Dan wassal biex il-mara terġa' taqa' għall-vittma, taħfirlu u terġa' taċċettaħ f'dara. Magħna Rita qasmet diversi episodji ġodda fejn din id-darba kienet sfat vittma ta' vjolenza fiżika. Fosthom meta l-aggressur spiċċa jagħtiha daqqiet f'sidera għax dawret l-istering tal-vettura waqt li kienet isuqu biex jevitaw aċċident. Fi stanza oħra waqt argument li nqala bejn il-koppja, ir-raġel żvoga l-aggressjoni tiegħu fuq il-kelba tal-vittma. Għandi diversi pets id-dar, imma għandi kelba li hija marida, hija anzjana u miskina titħun paċenzja biha. Kif raħħa biex għax jaf li hemmhekk ħajweġġani ixxuttjaħħa. Il-kelba bil-kemm tiflaħ timxi. Din ma kienx l-unika darba li l-aggressur weġġel il-kelba tal-vittma f'każijiet separati u l-vittma tirrakkonta li gerbiba t-taraġġ u kien isawwata biex kulpa. Din il-vjolenza mhux l-ewwel darba li eskalat għal vjolenza domestika fuq Rita stess, inkluż meta darba wadbilha grada tal-linja. Wara aktar kuntatt mal-pulizija li gwidawha wkoll dwar x'għandha tagħmel biex tikseb l-għajnuna, hi fl-aħħar sabet il-kuraġġ li tagħmel kuntatt mal-Aġenzija Servizzi tal-Vittmi tal-Kriminalità. L-Aġenzija toffri diversi servizzi fosthom gwida legali mingħajr ħlas u appoġġ emozzjonali bħal servizzi psikoloġiċi u ta' counseling. Jgħinuk tiftaħ għajnejk, dik il-kelma tiftaħ għajnejk. Għax ħafna nies jgħidulek vjolenza, għasitok xi xeba? Le, qatt ma tani xeba, ma tarax. Qatt ma missumni u missirana li raġel sabatni le. Apparti li mbagħad ma' żmien kien hemm vjolenza. Għax garanna l-gejt, daqqa ta' mobile, daqqa fuq sidri waqt li kienet isuq, kien hemm mela ma' żmien, però kont niddefendih. Rita tgħid li dan il-fatt kien żamma lura milli tfittex l-għajnuna qabel għax kienet tħobbu imma tajt li issa sabet li l-anfisa u talmet tapprezza aktar ħajjita. Illum il-ġurnata Rita tagħmel appell lil kull min jinsab għaddej minn xi esperjenza simili u minnu biex jitgħallem japprezza lilu nnifsu u jfittex l-għajnuna ta' professjonisti li jgwidawk fi vjaġġi diffiċli bħal dawn. Kemm nisa u kemm irġiel ma jaċċettawx ċertu affarijiet. Iqumu fuq tagħhom għajnuna jkunaw talluhom x'jagħmlukom tapit. Ħadd ma jixraqlu li jkun tapit ta' ħadd. Sa dan it-tant biex tkompli tkun miġġielda l-vjolenza domestika, fl-aħħar xhur ġiet introdotta liġi ġdida għal aktar protezzjoni għal vittmi u persuni li jistgħu jkunu f'riskju ta' vjolenza domestika. B'din il-liġi, persuni f'relazzjoni jistgħu jingħataw informazzjoni dwar jekk is-sieħeb jew is-sieħba tagħhom instabux ħatja ta' vjolenza domestika fil-passat. Dan apparti li fl-aħħar jiem
Ġie firmat ftehim bejn il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija għall-Vittmi tal-Kriminalità Brian Farrugia u segretarju eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni għall-Kunsilli Lokali Lian Kassar. Dan bilan li l-Aġenzija tevita, teduka u tagħti l-appoġġ lill-vittmi tal-kriminalità f'ħidma id fit mal-ħaddiema tal-Kunsilli Lokali. Wieħed jista' jagħmel kuntatt mal-Aġenzija għas-Servizzi tal-Vittmi tal-Kriminalità permezz tat-telefon fuq il-linja nazzjonali 116006 jew inkella billi jimla il-formola ta' prevenzjoni ta' vjolenza domestika minn fuq is-sit elettroniku victimsupportagency.com.